Meta kienet jindirizza summit dwar il-kura primarja li tlaqqa fil-Kwartieri Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda, il-Ministru għas-Saħħa Joe Tienabela fisser il-kura primarja bħala s-sinsla tas-settur tas-saħħa. Is-summit li tlaqqa fil-marġini tal-Assembleja Ġenerali u li għalih attendew fost oħrajn id-Direttur Ġenerali tal-Għaqdanija tas-Saħħa kif ukoll id-Direttur Ewropew tal-Għaqdanija tas-Saħħa, il-Ministru Abela spjega kif kull sena iċ-ċentri tas-saħħa Maltin qed jassistu għal 1,200,000 pazjent. Fisser il-kura primarja bħala fundamentali għal prevenzjoni tal-mart u f'dan ir-rigward rrefera għall-isforzi ta' screening f'Malta biex jiġi evitat mart serju. F'kummenti ma' TVM News huwa ddeskriva l-kura primarja bħala għodda u garanzija għal prevenzjoni tal-mart. Inserta li l-ġimgħa l-oħra fil-fatt il-Ministeru għas-Saħħa vara il-framework ta' prevenzjoni nazzjonali. L-ewwel tista' tgħid strateġija ta' prevenzjoni ta' mart NCD ġewwa pajjiżna. U huwa interessanti kif l-għanijiet, l-enablers li aħna qed nitħattu fuqhom huma l-istess għanijiet u enablers li l-komunità dinjija qegħdin jikkonsidraw hawnhekk. Fid-diskors tiegħu il-Ministru Abela semma l-isforzi Maltin sabiex ir-rati ta' obeżità u piżejjed jonqsu, fosthom bit-twaqqif ta' ċentru multidixxiplinarju li qal huwa msejjes fuq is-suċċessi taċ-ċentri tad-dijabete. Semma wkoll is-servizz ta' telemedicine li qal minn Marzu tal-2020 dan is-servizz offrut 24 siegħa għamel 420,000 konsultazzjoni medika u rċieva aktar minn 2 miljun telefonata. Qal ukoll li t-trasformazzjoni diġitali kienet strumentali f'dan ir-rigward.